Jena missieri bħalma kulħadd jafu Peppi għamel żmien twil jaħdem in-nar fuq 40 sena mhux iktar. Kien beda ta' 16. Illum għandu 92 sena Alla jbirku għadu sewwa wkoll. Imma sar majsu xi 7 snin ilu biss min-nar, kellix bniedem kien jaħdem in-nar. Minn dejjem kont dilettant fejn imiss il-missier imiss liben, fimt? Għadna niftakar ukoll jien meta konna nkonnu l-wiet kont għad niżaj u kien jobrom il-mortali u jinġal kaxxa tal-konflex. Nħares li hekk, mora jidhom da żminijiet, Insomma, u ngħidlek id-dritt għadda żmien u meta tħalt l-ewwel darba fil-pulizija fil-5 ta' Frar tan-1979. L-ewwel xogħol li tawni għax dak kien jgħidlek x'kapaċità, kont ngħidha kont naħdem fix-xogħol tal-bini. U għażluni id-dapaw u kont qed intellaw l-uffiċċju tal-eks kummissarju Puliċino dak iż-żmien. Insomma, ġieli konna nkunu fil-break, u ġieli konna nintaqgħu il-pulizija u għax id-drillu hekk nintaqgħu fil-bitħa u kont nagħmilhom di tan-nar, kien jieħdu pjaċir. Abba darba minnhom qed għall-kwietaw, nieħu drink, u bdejt indoq 4 marċi tal-festa. U ftakart għadħana rakkadniex naf nagħmlu, fimt? U għadħan itfaħħa Facebook għal sta jkun. U ma kienx li tfajta Facebook u kont fuq ix-xogħol u ġen tal-press u kolħat isaqsini nixtieqek. Għedtom hija qed fil-pulizija, ma nistax nagħmlhom dawn l-affarijiet, fimt? U ħadet il-popolarità. Mbagħad kien hemm min ġibed l-attenzjoni għalli prova fil-Malta Got Talent. U provajta. U qed navvanzaw bil-mod, U fejn tixtieq tasal issa f'din il-kompetizzjoni? Jiena ħanejdlek waħda, jien li qed nikkompeti ġa kuntent ħafna. Dik li qed infarraħ in-nies u l-poplu Malti għax bnedem emozzjonat ħafna. Li tgħinhom ikunu ferħanin, fimt? U li nikkompeti biżżejjed. Segwejt minnu il-Malta Got Talent, vera u t-talent ġa Malta, fimt? Jien nagħmel l-almu tiegħi, però tiegħi għajdli sempliċement qiegħed hekk tagħmel sejjes bħal hekk l-ewwel nies uniku għax biex tagħmel dawk il-sejjes li tkun veru, ġifi provajta jien u rnexxieli, fimt? Issa jekk nasal ikun tajjeb u jekk ma nasalx ngħid għandi l-pjaċir li Malta Got Talent ħadd sem l-ewwel darba li saret. U inti veru għandek għall-qalbek li tgħin il-ħaddieħor u tferraħhom. Iva, minn dejjem. Fil-pulizija u x'hekk kont tkun il-belt hawnhekk u taqbel in-nies. Dejjem dik. U meta kien jasal il-miliet kienet tiġi nirrenta. Anke l-mara tgħid li Madonna dal-ħelu kollu li xtrajt. Dak kont iddallaħħom il-kaxxa u dak kienu jġibu t-tfal tal-iskejjel iż-żgħar jgħadhom il-barrakka jdawruhom u jien kont nilqaħħom u ntihom il-ħelu kien jagħtu pjaċir ħaġeb huma. Ejwa. U għamilt ħafna ħbiebu. U biċċet minn nies ukoll jgħaddu fil-ħodu ngħidulhom bonġu. Ħafna minn naqqas kun jafuni, kena waħda darba ġiet fuqi għat li bdilt il-ġurnat inti, sempliċement għax għat li bonġu. Inti missjajthom kif ħassejtek mingħajr il-festi? Jiġnu ħadd miġnun, għax jien ħafna mill-festi, speċjalment l-iktar ta' San Ġorġ ħarqormi, dak jafuna ħafna nisem ukoll. Kont immur kull festa jien. U ħazzabbut San Filip, kont immur nidurhom kollha l-festi biex nara n-nar, niltaqa' mal-ħbieb u noħod drinku. Immissjajthom, immissjajthom. U jien bil-dik tiegħi, bl-attitudni tiegħi, irnexxieli nżommna għall-festi ħajjin mhux hekk biss mingħajr danger ta' xejn għax taħraq u ma twaġġal ħadd. Messaġġ tixtieq twassal lil dawk li forsi mhux għaddejjin minn daqshekk żmien feliċi bħalissa fi żmien tal-Covid u hekk. Jiena ngħidulhom biex ma jaqtawx qalbhom, jagħmlu kuraġġ, ir-rota dejjem iddur. Tkunux negattivi, dejjem ħarsu l-qudiem. Hekk tħarsu l-qudiem u taħsbu fit-tajjeb, xi darba tajjeb jiġi. Fl-aħħar nett, Joe, taħraq ilna waħda l-qarrejja tagħna? Mela le, ħanaħraqlek Fidejk. baraq pront jaħsad jgħidulha, jaħsad Joey, nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilkom.